Jekk jogħġbok. Surġu, jimportan kellek waħda. Tgħidlix li dja l-essejt ir-rapport li tlabtek? Bdejtu, Surġu. Ma ngħidlek il-verità, kemm xejn mħawad bħalissa. Allura ġej titlobni aktar żmien, ma importax mhux problema, antik ċans ġiem oħra. Napprezza, Surġu. Ma mhux fuq hekk xaqt inkellmek. X'inqara? Surġu, inti taf kemm inti importanza x-xogħol. Perswas. Però xorta waħda m'iniex nifmek. Wax asnaf minn fiha naqbad ngħidlek, Surġu, bħalissa. Jekk hemm xi ħaġa tittaqlek, issa huwa ċans li titkellem Erik. Għajdli. Surġu, inti taf li jennejx rasi. Kont laqt mid-dar xi sentejn ilu. Il-ġenituri tiegħi xejn ma kienu ħadu kost bil-deċiżjoni tiegħi, imma jiena dejjem kont dejjem nagħmel ta' rasi. U akkost li nitlef il-ġenituri tiegħi għażilt il-libertà. Nazzarda jekk ngħid li kellek tħallas prezz qares għall-libertà. Ekku, Surġu. Jien ma tantx għandi ma min niftaħ qalbi biex ma jlek ma ħadd. U minn hawn minn hemm issa jitni drajd il-ħajja. Inti tixtieq inkun ta' xi għajnuna li kien naf. Kellem il-ġenituri pereżempju? Napprezza, Surġu. Ma l-problema tiegħi hija li nġu fija nħoss vojt kbir. Kif qedlek qabel, ix-xogħol inti importanza kbira. U wara x-xogħol narħila li l-bars u l-klabs biex nieħu daqsxejn divertiment u nti għax-xalar biex forsi nsib ftit bilanċ f'ħajti. M'hemm xejn ħażin li wieħed ineħħi ftit mill-istress tax-xogħol? Imma jien l-istress nżidu qiegħed, Surġu, mhux innaqsu. Jien għalkemm nilbes laqba ħwejjeġ, nmur ħafna postijiet u nagħmelha ma' ħafna nies, xorta waħda nħoss vojt kbir ġewwa fija. Ma nafx, jisu għalkemm qed infittex is-slim u l-paċi, xorta waħda jaqbad nidwejja akbar. U għalhekk ġejt għandek, Surġu, biex forsi tini parir u tgħidli naqra kif għandi nista' nibda ngħix ta' nies. Nixtieq ngħinek. Ma napprezza l-fatt li qed tafdani. Ma naħseb li slim mhux għandi titfittxu. Mela int min għandi mmur, Surġu. Alla ħares Erik, ma tkunx inkwetat inti li mhix ferħan tal-età tiegħek, mimli ħajja. Jekk ma tkunx ferħanin, min trid ikun ferħan? Imma naħseb għas smajtkom titkellem illi il-ferħet tfittxu f'post żbaljat. Għaliex inti pjaċir qed tfittex mhix ferħ. Il-pjaċir jgħinna tagħmilx f'qallek. Ġew, il-pjaċir jgħinek tistrieħ u tnaqqas naqra mill-istress. Imma inti għandek raġun mhux dak trid. Inti trid ferħ u l-ferħ minn ġewwa jiġi, ma jiġix mill-affarijiet esterni, ma jiġix minn barra. U l-ferħ jiġi mir-relazzjonijiet. Il-ferħ jiġi jekk jiena nkun naf li hemm xi ħadd iħobbni, jirrispettani u jixtieq il-ġid. Li nista' nserraħ rasi minnu jew minna. Min hemm jiġi l-ferħ. Il-faġġu għamillek rimarka meta inti għatlu li tlaqt mid-dar, għallek ħallast prezz qares għaliex jista' jkun li l-ġenituri tiegħek u l-familjari tiegħek setgħu joffrulek dik ir-relazzjoni sinifikattiva illi iġiblek il-ferħ. Inti għatli tagħmilha ma' ħafna nies, imma relazzjoni tiegħek magħhom mhux dejjem tkun relazzjoni sinifikattiva li ġiblek il-ferħ. In xi ħaġa soda għandek. Erik hemm persuna illi lesta li tik din ir-relazzjoni sinifikattiva. Hemm persuna li lesta li tħobbok, tirrispettak u mhux biss tixtieqlek il-ġid imma tmillek il-ġid. U dan hu Ġesu. Jekk tersaq lejn Ġesu, issib il-ferħ. Jiena naf ħafna żgħażagħ bħalek illi ħassewhom hekk f'din is-sitwazzjoni u resqu lejn Ġesu u sabu l-ferħ. Hemm persuni li ġa sabuh lil Ġesu u jekk tersaq lejhom iresquk lejh u ssibu l-ferħ. Ġesu huwa l-għajn tal-ferħ tagħna. Nersqu lejh ħalli nħalluh jimlilna qalbna bil-ferħ u jneħħilna dak il-vojt li jaqridna.
Mill-Evangelu ta' San Ġwan. Ġesu qal, jekk xi ħadd iħobbni iħares kelmti, u missier jħobbu u aħna niġu u namru għandu. Min ma jħobbnix ma jħarix kliemi, u l-kelma li qegħdin tisimgħu mhijiex tiegħi imma tal-missier li batni. Qedtilkom dan meta għadni magħkom, imma d-difensur l-Ispirtu Santu li l-missier jibgħat f'ismi jallimkom kollox u jfakkarkom dak kollu li qedtilkom. Jiena nħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, ma nagħtihulkomx kif tagħtih id-dinja. Tħallux qalbkom titħawat u anqas titbeżza. Smajtu x'għedtilkom, jiena sejjer u nerġa' niġi għandkom. Kieku kontu tħobbuni, kontu tifirħu li sejjer għand il-missier, għax il-missier huwa akbar minni. U għedtilkom dan minn issa qabel ma jseħħ biex meta jseħħ temnu. Not everything that today's world proposes is worthy of acceptance by the people of Malta. Many voices try to persuade us to put aside our faith in God and His Church and choose for ourselves the values and beliefs by which to live. They tell us we have no need of God or the Church. If we are tempted to believe them, we should recall the incident in today's Gospel when the disciples of them experienced fishermen toiled all night but failed to catch a single fish. Then, when Jesus appeared on the shore, He directed him to a catch so great that they could scarcely haul it in. Left to themselves, their efforts were fruitless. When Jesus stood alongside them, they netted a huge quantity of fish. My dear brothers and sisters, if we place our trust in the Lord and follow His teachings, we will always reap immense rewards.